Insellmilkom ħbieb u nilqakom għal programm ieħor hemm miktub programm fejn fih qed nistudjaw il-ktieb tar-Revelazzjoni u bħalma tafu wasalna kapitlu 11 f'dana l-istudju. U għaldaqstant peress li għandna 19 vers biex nistudjaw, ħalli nibdew mill-ewwel peress li l-ħin huwa limitat. Rajna sissa fl-aħħar studju tagħna l-ewwel 3 snin u nofs minn perjodu ta' 7 snin fejn fih qiegħed jirrenja qed imexxi l-Antikrist. U mbagħad wara 3 snin u nofs li jkun għamel il-patt mal-poplu tal-Alla ma' Iżrael, jikser dan il-patt jiddikjara lil nnifsu għalna Iżrael joħda kontrih u allura issa ħanibdew l-aħħar 3 snin u nofs, it-tieni parti ta' daw is-7 snin. L-aħħar 3 snin u nofs qabel jiġi Jexua il-Messija. U allura nibdew l-istudju tagħna mill-ewwel kapitlu 11 tal-ktieb tar-Revelazzjoni vers 1 illi jaqra hekk. Tawna qasba tal-qis Donnas Luċu qaluli uħu l-isim tat-tempju tal-Alla u tal-artal u ta' dawk li qegħdin jagħtu qima fih. Bħal dejjem araw li jkollkom il-Bibja magħkom biex tkunu tistgħu ssegwu dak li qed ngħidulkom aħna permezz ta' dak li hemm miktub u mhux dak li nivvintaw. Mela, qed naraw il-ġwanni hawnhekk jiġi modi qasba dina il-qasba tjedinni tal-qis, jiġifieri huwa tip ta' measurement, rutella speċi ta' biex ikejjel biha, qasba biex ikejjel biha, illi qed jgħidilna biex ikejjel propjament mhux it-tempju, kif hawn miktub huma il-proprja kelma hija s-santwarju. Fil-lingwa Griega hemm żewġ kelmiet differenti li jirreferu għal dan il-post, waħda hija ion li tfisser tempju u l-oħra hija nios li tfisser santwarju. F'dan il-każ il-kelma hawnhekk hija nios, is-santwarju, il-post il-qaddis. X'in id-differenza? Id-differenza hi li Ġwanni qed jiġi kmandat ikejjel il-post fejn hemm in-nies iqimu lill-Alla. U se naraw anke fil-vers ta' wara qed jgħidu isma' barra ħallih insih. Għax barra m'hemmx nies illi qed ifaħħru lill-Alla, anke jekk forsi jgħidu li huma kredenti. Dan joħroġ ukoll anke mill-istorja li nafu ta' Jexua meta qaleb l-imwejjed u s-siġġijiet fit-tempju. Il għaliex kien hemm nies li kienu qegħdin fit-tempju, ma kinux fis-santwarju, ma kienu fit-tempju. U xogħolhom ma kienx li jqimu lill-Alla, ma kienx hemm biex iqimu lill-Alla, kienu qegħdin hemm għal business. U dik hija differenza bejn il-kejl tas-santwarju jew it-tempju. Vers 2. Il-bitħa ta' barra tat-tempju ħallija. Tieħux isim tagħha għax dik ingħatat lill-ġnus u huma se jdumu 42 xahar jirfsu fuq il-belt imqazza. Meta il-kelma qed titkellem fuq il-ġnus, qed titkellem fuq dawk li m'għandhomx patt ma' Alla. Hawnhekk qed jurina li ġej żmien fejn Iżrael se tkun immexxija politikalment mill-ġnus, nies li m'għandhomx patt mal-Alla. Imma mhux se tkun immexxija mill-poplu tal-Alla skont kif jixtieq Alla, dak li qed jgħidilna dan il-vers u ħanaraw illi għal 3 snin u nofs daw il-ġnus issa wara li nkiser il-patt ser jingħataw il-qawwa mill-Antikrist biex jippersegwitaw lill-Iżrael, biex jippersegwitaw lill-poplu tal-Alla. Meta ngħidu Iżrael ma jfissirx in-nies li twildu jew li jgħixu ġewwa Iżrael, imma dawk in-nies li jemmnu bħalma jemmen Iżrael, dawk in-nies li huma imlaqma mal-poplu tal-Alla. U daw ser jiġu ippersegwitati. Għaliex Iżrael ser jirrifjuta lill-Antikrist u l-Antikrist mhux se jieħu pjaċir bih dan. Fil-fatt ħafna jaħsbu li l-Antikrist ser joħroġ mill-poplu Musulman mitwemmin Iżlamiku. Propjament, eżattament, skont ma tgħidilna l-kelma dan ma jistax ikun. Għaliex aħna nafu li l-Iżlam huwa reliġjon stretta ħafna ma tippermettix li tagħmel xi ħaġa oħra, mentri l-kelma tgħidilna li l-Antikrist ser ikun differenti. L-Antikrist se jinkoraġġixxi twemmin ta' speċi inti dak li temmen jista' jsalvak. Temmen x'temmen, jekk inti temmen li Alla tiegħek huwa siġra, dik is-siġra tista' ssalvak. Jekk inti temmen li l-qattus li għandek huwa Alla tiegħek,
allura il-qattus lilek jista' isalvak. U dan huwa differenti ħafna mit-twemmin Iżlamiku. U għalhekk qed ngħidu li l-Antikrist ma jistax ikun ġej mit-twemmin Iżlamiku. Anzi jekk naraw it-tip ta' Daniel, l-Antikrist ser jiġi u joħodha anke kontra dawn in-nies. Imma daka studju ieħor qed naraw kif fil-bidħa ta' barra hemm il-ġnus, jiġifieri dawk li ma jemnux barra għalhekk qallu lil Ġwann isma' kejjel is-santwarju, kejjel fejn hemm in-nies qed jadorawni, kejjel fejn hemm in-nies li jemnu fija. Barra ħalli ħaġ barra huma l-ġnus, dawk li m'għandhomx patt miegħi. U qed naraw li għal 3 snin u nofs se jattakkaw l-Iżrael 3 snin u nofs li huma importanti nkunu nafu li huma 1260 ġurnata. U se jkunu immexxija mill-Antikrist il-għaliex jobot lill-poplu ta' Iżrael. L-Antikrist jobot il-poplu tal-Alla. Il-għaliex qed jipprova jeqirdu bħalma dejjem prova jagħmel. Għaliex għax l-Antikrist, ix-xitan li qed imexxi lill-Antikrist se jkun qed imexxi lill-Antikrist jaf il-Messija irid jiġi min Iżrael jerġa' huwa Iżrael li se jwitti t-triq biex jerġa' jiġi l-Messija. Nerġa' ngħid meta ngħid Iżrael qed nirreferi għal poplu ta' Alla. U dan huwa dak li jrid jeqred ix-xitan Satana permezz tal-Antikrist jekk irnexxielu joqtol il-poplu ta' Alla jeqret il-poplu ta' Alla, il-Messija ma jistax jiġi għalkemm aħna nafu kif tispiċċa l-istorja u nafu li dan mhux se jseħħ. Imma ma jfissirx li l-Knisja mhux qed tiġi ippersegwitata bħalma qed naraw anke fl-aħħar 3 snin u nofs li ħad tkun persegwitata bil-kbir. Vers 3. Imma l-żewġ xhieda tiegħi nagħtihom li bl-ilbies ta' xkejjer fuqhom aħabbru għal 1260 jum. Mela qed naraw li se jkun hemm żewġ xhieda illi ħajkunu qed iħabbru il-kelma tal-Alla u issa nitkellmu fuq din ukoll li ħajkunu qed jitkellmu għal kemm għal 1260 jum, għal 3 snin u nofs, l-aħħar 3 snin u nofs. Minn meta l-Antikrist ser juri l-qawwa tiegħu kontra l-poplu tal-Alla, Alla se jibgħat dawn iż-żewġ xhieda sabiex għal dawk it-3 snin u nofs aħabbru jevanġelizzaw u ħanitkellmu x'ikunu qed jevanġelizzaw ukoll ta'. Għaliex se jkun l-ibsil li xkejjer? Għaliex? L-ibsa magħmula mill-iskora fil-Bibja dejjem fissret indiema. Meta naraw nistalla jirdu jindmu minn ħtijithom mill-iżbajl li kienu qed jagħmlu kienu jilbsu xkejjer. U danu dak li se jkunu qed jipprofetizzaw daw iż-żewġ profeti se jkunu qed jipprofetizzaw indiema. Għaliex? Għax il-profezija dejjem twassal għall-indiema. Araw kux veru, kull meta l-profeti waslu twissijiet koroħ lill poplu tal-Alla ta' x'ġej fuqhom, dejjem saret indiema. Nieħdu pereżempju Nineva, meta Marġona u Pritka il-bxara tajba, Pritka l-Evanġelu, Pritka l-aħbar it-tajba lill poplu pagan ta' Nineva u jgħidlek il-kelma lill poplu pagan ta' Nineva emmen falla ta' Ġona. U dan huwa dak li ser ikunu qed jagħmlu dawn iż-żewġ profeti. Ser ikunu qegħdin jipprofetizzaw ġifieri jkunu qed iwasslu l-kelma tal-profeti, mhux xi kelma ta' xi ħadd reliġjuż minn xi knisja partikolari ta' Ruma jew tal-Ingilterra jew tal-Amerika, xejn minn dan, ħajkunu qed jipprofetizzaw il-kelma tal-profeti, dak li dejjem il-profeti tkellmu. U għalhekk huwa dejjem importanti li nistudjaw it-Testament l-Antik, x'qed jgħidu il-profeti u tkunu sorpriżi għal min jistudja mhux jaqra kemm il-profeti jgħidu affarijiet differenti minn dak li niġu Malma. Pereżempju, il-profeti qatt ma nsibuhom jgħidu li meta jmut Jaxowi u mill-mowt allura l-liġi mhux ħateqpa' aktar jew issa m'għadniex taħt il-liġi. Dana mhumiex affarijiet li qalu l-profeti u għalhekk iridu nistudjaw x'qed jgħidu l-profeti biex ma nkomplux niġu mqarqa bħalma konna. Vers 4, kapitlu 11 tat-Tib ta' Revelazzjoni, vers 4. Dan huma ż-żewġ siġriet taż-żebbuġ u ż-żewġ kandelabri wieqfa quddiem is-sit tal-art. Nerġa' ngħid, għal min jistudja x'qed jgħidu l-profeti, dawn il-vrus, dan il-vers għall-inqas jifhmuh mill-ewwel. Min ma jistudjax ma jistax jifhem xi ġifieri daw iż-żewġ xhieda huma dawk iż-żewġ siġriet ta' żebbuġ u dawk iż-żewġ
kandelabri. Imma Ġwanni seta' jifhem għalih. Għaliex bħalma dejjem kont qed ngħidilkom mill-bidu, kull vers fil-ktieb ta' Revelazzjoni jirreferi għal xi ħaġa fit-Testament l-Antik. Dejjem ħansibu fit-Testament l-Antik dak li Ġwanni qed jgħid f'kull vers, u dan huwa waħed minnhom. Jekk tmorru pereżempju taqraw Zakkarija, il-ktieb ta' Zakkarija kapitlu 4 minn versi 4 sa 11 jitkellem ukoll fuq dak li Ġwanni qiegħed jara bħalissa. X'inhuma dawn is-siġriet, x'inhuma dawn il-kandelabri? X'inhuma dawn iż-żewġ xhieda? X'qed iwasslu, x'inhu l-messaġġ li qed jipprofetizzaw? U l-messaġġ li qed jipprofetizzaw dawn iż-żewġ xhieda huma il-kelma tal-Alla, it-Tora, dik li ħafna jsibuha bħala il-liġi, u li ħafna jgħidu l-isma' maħniex taħta, tant aħna taħta li bad jiġu ta' żewġ profeti se jiġu bl-iskop biex il-poplu jalmuh jgħix taħt din il-liġi, juruh kif jgħix din il-liġi, jiġibuh lura biex jgħix taħt din il-liġi. Ħajkunu qed iwasslu mela il-kelma tal-Alla, it-Tora, u il-kelma tal-Alla ħaj, il-Jaxua. U ħajdunna li jekk inti m'intix ħatemmen f'Jaxua, ma tistax issalva. Biex temmen f'Jaxua trid ukoll timxi mal-kmandamenti tiegħu, mat-Tora tiegħu, il-kelma ħajja. U fuq dawn se nkunu qed jitkellmu dawn iż-żewġ profeti. Dan hu il-messaġġ ta' ndiema. Mhux biss li tieqaf tagħmel id-dnub, għax inti tista' tieqaf tagħmel id-dnub imma xorta ma temminx balla. Hawn ħafna nies ħansejħluhom hekk tajbin, hemm ħafna pereżempju Musulmani li huma tajbin. Imma mhumiex Kristjani, inti tista' tkun tajjeb imma mhux bil-fors inti kredent. U jekk m'intix kredent ser tintilef. U dan hu l-messaġġ li ħajkunu qed iwasslu dawn iż-żewġ xhieda. Il-kelma tal-Alla miktuba u l-kelma tal-Alla ħaj. U dik hija l-indiema. Vers 5. Jekk xi ħadd jaqbad biex jagħmilhom il-ħsara, joħroġ nar minn fommhom li jibla l-edewwa tagħhom, jekk xi ħadd ikun irid jagħmilhom il-ħsara, hekk ikollu jinqered. Interessanti, ħafna dana il-vers, ħafna jimmaġinaw daw in-nies jitkellmu joħroġ in-nar minn ħalqhom, mhux qed jgħid eżattament hekk, nerġa' ngħid jekk aħna naqraw. U s-sanaddu għalihom ta' skritturi fit-Testament l-Antik ħanaraw Alla x'qed jgħid permezz ta' dan il-vers, għax fir-realtà jekk inti tibda tara l-aħbarijiet f'daw it-3 snin u nofs u tibda tara da' żewġ profeti joħroġ in-nar minn ħalqhom u joqtol in-nies, qas jista' jkun ma temminx balla, tkun veru ignorant, veru baħnan biex tara dal-affarijiet iseħħu u ma temminx balla, imma eżattament il-kelma mhix qed tgħid hekk. Ejja ħanaraw. Imma l-ewwel ma rridu naraw huwa illi dawn iż-żewġ profeti li ħajkunu daw iż-żewġ xhieda li ħajkunu f'daw 3 snin u nofs qed jipprofetizzaw l-indiema huma midluka. Huma midluka ġifieri anointed, huma sseparati għal xiex biex jagħmlu x-xogħol ta' Alla. U ser ikunu ġewwa Ġerusalemm. Mhux fit-tempju, mhux ser ikunu fis-santwarju. Fis-santwarju m'għandhomx għalfejn imorru dawx, fis-santwarju diġà hemm nies li qed iqimu lil Alla. Daw ħajkunu qegħdin barra ġewwa Ġerusalemm fil-belt ta' Ġerusalemm qed ikunu qed jipprofetizzaw u jitkellmu u jxandru l-bxara t-tajba. Għaliex għax il-messaġġ huwa għal ġnus, il-messaġġ huwa għal dawk li ma jemnux, mhux għal dawk li jemnu f'Alla. Ħadd ta' dinna l-kelma ma jista' jagħmilhom xejn qabel ilestu xogħolhom. Illa għaliex dawn huma midluka biex jagħmlu dak ix-xogħol u jekk Alla isseparhom daw iż-żewġ xhieda, jekk Alla qatagħhom daw iż-żewġ xhieda sabiex jagħmlu x-xogħol tiegħu, allura ħadd ma jista' jwaqqafhom, ħadd ma jista' jżommhom milli jwettqu il-missjoni tagħhom. U nerġa' naraw joħroġ nar minn fommhom u jiblaq l-edewwa. Issa ejja naraw x'tajt il-kelma fuq da li joħroġ in-nar minn fommhom. Ejja morru fil-ktieb ta' Ġeremija kapitlu 5, vers 14. Ġeremija 5 vers 14 jgħid hekk ara. Għalhekk dan jgħid il-mulej Alla tal-eżerċiti talli għedtu dal-kliem arani se nagħmel nar minn kelmti fuq xuftejk qed jgħid il-Ġeremija u minn dan il-poplu il-ħatab biex jikkun smaħ
Mela x'qed jgħid hawnhekk qed jgħid Alla lil Ġeremija qed jgħidlu minn fommok, mill-kelma li toħroġ minn fommok li hija l-kelma tal-Alla, jiena ħanamela nar. U dal-poplu ħanamlu ħatab, ma jsissirx li l-poplu tal-Alla sar skuk issa. Imma jfisser li ħejġu mkisra, ħejġu spiritualment maqtula permezz tal-messaġġ li Ġeremija qiegħed iwassal. U ħafna anki llum jiġrilhom hekk għalkemm forsi ma nindunawx aħna, huma ħafna dawk in-nies li nintaqgħu magħhom iwaslulhom il-bxara tajba u jiddispraw, jindannaw. Għaliex għax il-kelma tal-Alla li tkun ħirġa minn ħalqek tkun qed taħraqhom. Għaliex għax ma jirdux jaċċettaw dik il-kelma. Anke Ġeremija 23 vers 29 jgħid hekk ara. Jaqgħu minix kelmti bħal nar jew bħal imterqa tfarrak il-blat oraklu tal-mulej. Mulej qed jistaqsi, mhux qed jistaqsina ta' qed jagħmel statement permezz tal-mistoqsija biex kelmti bħal nar ma taħarqekx ma ta' tismagħha jekk inti ma taċċettaħħix, ma taqbax titturmentak omrok kollu jekk int ma taċċettax il-Alla tkun smajt il-verità dik il-kelma ma taqbax titturmentak għax ma tix taċċetta. L-istess jgħidilna permezz tal-profeta Ħosea li huwa profeta għalina għal daw iż-żminijiet għad-dar ta' Iżrael aħna li aħna mferxa mad-dinja kollha, Ħosea kapitlu 6 vers 5 jgħid hekk. Għalhekk inġarrathom jien bil-profeti bi kliem fommi tilthom. Bil-kelma tal-Alla. Dawk li ma jridux jagħmlu fih imutu. Dak li qed jgħid dan il-vers fil-tip tar-Revelazzjoni meta qed jgħid permezz ta' dak li jgħidu daw ser jaħarqu lill-edewwa tagħhom il dawk li ma jaċċettawhomx. Vers 6, Revelazzjoni 11 vers 6. Huma għandhom is-seta jalqu s-sema biex ma tagħmilx xita matul il-jiem li fihom ikunu qegħdin iħabbru. Għandhom is-seta fuq l-ilmijiet biex ibidluhom f'demm u li kull meta jridu jidorbu l-art b'kull kastik. Interessanti ħafna. L-ewwel nett aħna nafu li fil-Bibja xita tfisser barka. Mela jibdew se jalqu s-sema biex ma tagħmilx xita ifisser illi fejn mhijiex se tagħmel xita dak il-post huwa miskut. Għaliex għax mhijiex niżla l-barka tal-Alla fuqu. Jekk mhijiex niżla l-barka tal-Alla nieżla seħħta. Jekk mhix niżla xita nieżel l-aċċ fuq il-poplu għax mhux se jkollu l-ma xixrob, jekk mhix ħatamel xita mhux se jikber il-ħaxix, mhux se jkollna prodotti tal-għaliqi, l-annimali ħajmutu bil-ġuħu bil-aċċ, aħna maħniex se nsibu niklu u nixorbu. Dak li jfisser meta qed jgħidu li jalqu is-sema biex ma tagħmilx xita. Mhux ħatinżel barka fuq id-dinja minħabba l-idolatrija li hawn. U għawak irid nagħmel punt li għamiltu anke fil-komunità Malta Messjanika meta nirreferu għall-idolatrija. L-idolatrija ma jfissirx biss statwi illi ħafna jmorru x-xamati joqogħdu jitolbu qudiemhom illa għaliex qed ngħidu dan. Illa għaliex ħafna Kristjani meta semmi idolatrija moħħhom jiġuhom dawn l-affarijiet. Idolatrija mhijiex din biss. Idolatrija tfisser dak kollu li inti qed tpoġġi minflok Alla f'ħajtek. L-internet jista' jkun idolatrija. Flok tqattal ħin fit-talt tqattal ħin fuq l-internet. Mużika tista' tkun idolatrija, flok tqattal ħin fit-talt mal-mulej, flok tqattal ħin taqra l-kelma tal-Alla, tispiċċa toqgħod tisma' l-mużika tad-dinja. Dan huwa punt importanti xi darba nitkellmu fuqu anke fit-tul imma nispara li l-messaġġ hawnhekk qed jasal. Minħabba l-idolatrija fid-dinja ħadd inżel din is-saħta. Li twarrab it-Torah hija idolatrija. Li inti tgħid m'għadniex taħt il-liġi hija idolatrija x'jekk inti m'intix taħt il-liġi, allura min qed imexxik? Min hu r-raj tiegħek? Għax il-raj tiegħek għandu liġi, wara dik il-liġi tittimxi, jekk inti qed tgħid ir-raj tiegħek m'għandux liġi, hija idolatrija. Araw x'jgħid Alla fil-ktieb ta' Malakija. Malakija li huwa l-aħħar ktieb fit-Testament l-Antik, kapitlu 3, ħanaqraw żewġ tifrus, 22 u 23. Ftakru fil-liġi ta' Mosè. Da qed jitkellem hawn ħanamela ċara Alla qed jitkellem fuq l-aħħar żminijiet. Meta wasal biex jiġi il-jum tal-mulej, l-aħħar jum.
U l-mulej qed jgħidin nisma' qabel jasal dak il-jum, ftakru fil-liġi ta' Mosè, dik il-liġi li ħafna jgħidu m'għandniex taħta, Alla qed jgħidilna ftakru fiha, bil-maqlub qed jgħidilna Alla. Ftakru fil-liġi ta' Mosè il-qabbej tiegħi fil-praċetti u l-kmandamenti li jiena fuq Ħoreb ordnajtlu għal Iżrael kollu. Għal Iżrael kollu ma jfissirx dawk li twildu ġew Iżrael. Iżrael huwa l-poplu tal-Alla. Ftakru li taħt il-muntanja Ħoreb ma kienx hemm Iżraeliti biss, kien hemm nies minn kull ġens li ħarġu mill-Eġittu mal-poplu tal-Alla. Il-liġi hija għal kulħadd. U Alla qed jgħidilna fl-aħħar żminijiet ftakru f'dik il-liġi, ftakru f'dak il-kmandamenti, ftakru biex iżommu s-sibt qaddis għax huwa wieħed minn dak il-kmandamenti. Vers 23. Ara, jiena nibatilkom l-Elija l-profeta qabel ma jasal jum il-mulej u l-jum il-biża'. Issa hekk ħafna jaħsbu li daw iż-żewġ profeti li ġejjin daw iż-żewġ xhieda ser ikunu Mosè u Elija. Mhux se noqogħdu nidħlu min huma u mhumiex il-kelma ma tedinniex u qed jgħidilna hekk irridu nobdu l-liġi ta' Mosè u ħejbitilna l-ispirtu ta' Elija. F'dan il-każ ma nistgħux ngħidu eżatta li huma Mosè u Elija, imma żgur li ħajkunu qed imexxuna biex nobdu l-kmandamenti li Alla tal il-Mosè fl-ispirtu ta' Elija. Imma araw il-kastigi li anke hawnhekk jissemma huma kastigi simili ma' dawk li kien ġara fl-Eġittu. Ilma isir dem. U x'ġara wara li l-ilma sar dem ġewwa Eġittu x'naraw li sara? Ġara naraw li l-poplu tal-Alla ġie meħlus mill-jasar tal-Eġittu. Allura dan huwa sinjal meta ħajġri dan, meta dan l-ilma ħajsir dem permezz ta' daw iż-żewġ profeti, ikun sinjal ċar li l-poplu tal-Alla wasal biex jinħeles minn l-eżilju, wasal biex jinħeles mill-ħakma tal-ġnus, wasal biex jiġi Jexua il-Messija, dak li jfisser dan il-vers. Vers 7. U meta jkunu taw ix-xhieda tagħhom il-bima li titla mill-bir tal-qiegħ tagħmilhom gwerra, tirbaħhom u toqtolhom. Mela qed naraw li daw iż-żewġ xhieda ser jiġu maqtula. Xi ħaġa li rrid ngħid hija li jekk se jiġu maqtula daw ma kinux maqtula qabel. Għax kif huma maqtula qabel huma diġà maqtula, ma daw se jkunu ġiex persuni li qed jgħixu fostna li ħajkunu magħżula minn Alla biex jagħmlu dan ix-xogħol. U qed naraw li se jiġu maqtula mill-Antikrist. Imma araw kif beda l-vers. U meta jkunu taw ix-xhieda tagħhom. Ġifieri mhux qabel jagħmlu xogħolhom, mhux qabel 3 snin u nofs, ħadd ma jista' joqtolhom qabel 3 snin u nofs. U miskinu min jipprova jiġi kontrihom f'daw 3 snin u nofs. Imma mbagħad wara li lestu xogħolhom qed naraw illi l-bima l-Antikrist dak li tiela mill-bir tal-qiegħ mill-abyss issa ser joqtolhom. U forsi ħafna jaħsbu ma mhux sewwa daw wara li jagħmlu x-xogħol tal-Alla 3 snin u nofs, min jaf min xi xaddew matul dan il-perjodu, allura issa għax għamlu xogħolhom ħar jiġu maqtula, imma anke hawnhekk insibu messaġġ. Hawnhekk insibu messaġġ li l-mewt mhix sempliċiment it-tmiem. Il-fatt li daw it-tnejn mietu ġew maqtula ma jfissirx li jintemmu u ser naraw ukoll x'ser jiġri. Il-messaġġ huwa li għal dawk li jemmnu fih il-mewt mhix xi ħaġa ħażina. Ma ninsawx li Jexua l-Messija huwa l-ewwel frott, huwa l-ewwel wieħed li qam mill-mewt biex jgħix għal dejjem. Huwa l-ewwel wieħed. Aħna il-kumplament tal-ħsad. Bħalma qam Jexua mill-mewt għal ħajja ta' dejjem, hekk ukoll ser nagħmlu aħna. Se jqajjimna miegħu mill-mewt biex ngħaddu għal ħajja ta' eternità. Dejjem meta ngħid aħna qed nirreferi għal dawk li verament jemmnu. Mhux min jgħid li jemmen imma jaġixxi differenti sewwa. Ejja ħankomplu vers 8. U l-ġisem mejjed tagħhom iħalluh fil-pjazza tal-belt il-kbira li jsejħula b'tiġbieħa Sodoma u Eġittu. Hemm fejn ukoll il-mulej tagħhom kien imsallab. Interessanti l-ewwel ma naraw li Sodoma u Eġittu huma żewġ postijiet li huma sinonimi ħafna mad-dnub. Sodoma hija sinonima mad-dnub ta' l-omosessualità li huwa dnub li Alla jobgħod ħafna u l-Eġittu
fil-kelma tal-Alla fil-Bibja dejjem kienet sinonima ma' kif taħseb u taġixxi id-dinja. Hawnhekk se naqraw anke profezija mit-Testament l-Antik ta' Ġeremija. Il-għaliex ħafna jaħsbu li meta nitkellmu fuq dal-affarijiet inkunu qed nitkellmu biss fuq il-politiċi jew dawk li ma jemnux. Mit-twissija li jtina Ġeremija tmur iktar il-bogħod minn hekk fil-fatt taraw mhux għall-politiċi u għan-nies ta' triq biss hija din l-iskrittura, imma hija wkoll għal dawk illi huma kredenti, mhux biss huma kredenti imma anke huma qrajja. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti x'messaġġ qed inwasslu meta qed inwasslu l-messaġġ mill-kelma tal-Alla. Araw x'jgħid permezz ta' Ġeremija kapitlu 23 vers 16. 16 u 17. Dan jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. La tisimgħux kliem li jħabbrulkom il-profeti biex jimlowlkom moħħkom bil-fruat, jgħidulkom li jiġihom f'qalbhom u mhux li jiġihom minn fom il-Mulej. Mela hawnhekk diġà qed jgħidilna Ġeremija hemm profeti li meta jitkellmu minn dak li jaħsbu huma u mhux dak li l-Mulej qed jgħidilhom biex jgħidu. Nafu nies li taw profeziji ħżiena anke riċentament fuq pereżempju it-tieni mandat ta' tmexxija ta' Trump ġewwa l-Amerika fejn illum naraw ukoll anke min qiegħed jikteb biex jispjega l dik il-profezija li ntqalet ma seħħitx, jekk profezija ma seħħitx allura aħna nistaqsu minn fejn ġejja din il-profezija. Imma ejja ħankomplu naqraw vers 17. Qegħdin jgħidulkom li dawk li jistmerru l-kelma tal-Mulej ikollhom islim u lil dawk li jagħmlu li jiġihom f'moħħhom jgħidulhom ebda deni mu se jilħaqkom. Ma tinsawx hawnhekk qed jitkellem fuq profeti. Qed jgħid isma' daw profeti li qed iwasslu messaġġ li jiena mhux qed intihom. U hawnhekk irridu noqogħdu attenti u niddixxirnu ir-rajja spiritwali li qed impoġġu qudiemhom u noqogħdu għat-tagħlim tagħhom qegħdin jitkellmu skont kif qed jgħidilhom Alla jew qed jinterpretaw il-kelma kif jaħsbu huma. U l-qudiem ħaniġu anke f'dan il-ktieb taf fejn naraw t-tagħlim fil-knejjes differenti minn dak li hemm miktub f'dan il-ktieb. Ejja ħankomplu issa vers 9. Xi wħud mill-popli, mit-tribù, mill-ilsna u mill-ġnus joqogħdu għal 3 ijiem u nofs jaħarsu lejn il-ġisem mejjed tagħhom u ma jħallux l-ġisma mejta tagħhom jindifnu f'qabal. Mela, x'qed jgħid importanti dan il-vers? Dan il-vers qed jgħidilna kemm id-dinja dawk li ma jemnux balla se jkunu jobodu il daw iż-żewġ profeti. Tant se jkunu joboduhom illi mhux se jħallu il-min jidfinhom, mhux se jħalluhom jindifnu b'dinjità. Se jħalluhom hemmhekk għal 3 ijiem u nofs. Interessanti li naraw għal 3 ijiem u nofs wara li għamlu 3 snin u nofs waslu il-messaġġ, il-bxara tajba. 3 ijiem u nofs dejjem qed naraw. Imma qed nara qed jurina kemm id-dinja se tkun il-bogħod minn Alla. Illa li xek qed tobgħod il daw it-tnejn minħabba l-messaġġ li qed iwasslu, allura id-dinja żgur mhux forsi li qed tobgħod lil Alla. U aħna nafu dan anke b'dak li naraw qed iseħħ madwarna anke fi żmienna illum il-ġurnata kemm id-dinja hija il-bogħod minn Alla u ma titx bil-kelma tal-Alla. Vers 10. U dawk li jkunu jagħmlu fuq l-art jifirħu jitennew minħabba fihom u jagħtu rigali lil xulxin. Għax dawn iż-żewġ profeti kienu jaħru lil min jammar fuq l-art. Mela, dawk li jagħmlu fuq l-art ma jfissirx illi dawk kollha li jagħmlu fuq l-art ma ninsewx xedna fit-tagħlim tagħna. Għalkemm il-kredenti huma fuq l-art imma mhumiex ta' l-art huma tas-sema. Dawk li huma ta' l-art f'dal każ, dawk li jagħmlu fuq l-art qed jirreferi għal dawk in-nies li ma jemnux. Mhux għal dawk li qegħdin fuq l-art imma jemmnu f'Alla. Daka li qed jgħid dan il-vers meta qed jgħid dawk li jagħmlu fuq l-art il-ġnus, dawk li jogħbudu l-Alla se jifirħu. Tant se jifirħu li se jibdew jagħtu il-rigali lil xulxin.
kif kienu jaħqru l-ġnus. Għaliex kienu jaħqruhom il-ġnus daw iż-żewġ profeti? Kienu jaħqru l-ġnus għax kienu jippritkaw il-bxara tajba. U id-dinja ma tridx taf bil-bxara tajba, imma qed tgħidilna kienu jiġu maħqura minnhom, kliemhom tant kien ikun jibes. Tant kienu qed jalqu s-sema biex ma tagħmilx xita. Tant kienu qed ibidlu l-ilma f'dem illi d-dinja kienet qed tħoss l-effett tax-xogħol ta' daw it-tnejn. Id-dinja kienet qed tiġi maħqura u għax kienet qed tiġi maħqura qatluhom. U dinja xi ħaġa illi anke insibuha f'David. David jipprofetizza li f'Salm 79 meta naraw vers 1-2 jgħid hekk David ara u Alla daħlu l-ġnus f'wiltek, jiġifieri il-popli tad-dinja li ma jemmnux daħlu fl-art tiegħek għax Ġerusalem hija l-wirt ta' Alla. Niġsu t-tempju mqaddes tiegħek għaliex għax daħlu fit-tempju, forsi mhux fis-santwarju ma fit-tempju. Għalkemm l-Antikrist se jidħol iktar fil-fond tat-tempju tajjeb, għamlu l-Ġerusalem ħerba waħda. Vers 2. Taw l-ġsma tal-qabbejja tiegħek bikel li tjur tal-ajru, taw laħam ħbiebek lill-bejjem tal-art. Xi ħaġa li anke David profetizzata x'ser jiġri aktar il-qudiem. Vers 11. Imma wara 3 ijiem u nofs daħal fihom spiritu tal-ħajja ġej minn Alla u huma waqfu fuq riġlihom. U biża' kbir waqa' fuq dawk li kienu qegħdin iħarsu lehom. Mela x'qed naraw hawnhekk qed naraw issa wara 3 ijiem u nofs daw it-tnejn jieħdu l-ħajja. Again, l-istess, dinja simbolika mal-qawm mill-mowt. Dan huwa l-messaġġ li qed naraw jiġri f'dan il-ktieb, f'dan il-kapitlu. Dan ifisser li l-mewt mhijiex it-tmiem tagħna, imma hija l-bidu ta' xi ħaġa ġdida. Araw ukoll il-konnessjoni bħalma diġà għedna 3 snin u nofs ma' twissija ta' 3 ijiem u nofs mejta fit-triq. Imma dan jfisser ukoll araw mela qed naraw li wara 3 ijiem u nofs daw ħadu l-ħajja u qamu. X'i jfisser dan? Dan huwa simboliku ma' 3 snin u nofs li ħajkunu qegħdin jalmu jipprofetizzaw u se jħallu l-frott. Iżrael permezz ta' twemmin tagħhom daw ser jerġa' jqum, Iżrael ser jerġa' jiġi salvat. Illa għaliex beżaw, illa għaliex qed ngħidu li ħafna beżaw hawnhekk jgħidilna. Biża' kbir waqa' fuqhom, mhux żgur li biża' kbir waqa' fuqhom. Għaliex wara 3 ijiem u nofs qamu daw, wara 3 ijiem u nofs hija tradizzjoni. Ludija li sa 3 ijiem il-lut fit-twemmin tagħhom jemmnu li l-ispirtu tal-persuna mejta jkun għadu jdur hemmhekk u jista' jerġa' jidħol fil-ġisem tal-bniedem. Taqbel jew ma taqbilx, ma tagħmilx differenza f'dan il-każ, imma din hija xi ħaġa li anke Jaxua uża biex juri l-qawwa tiegħu x'inhi. Il-Lażru sa ta' mara qajmu l-għada. Sa ta' mara qajmu wara jumejn, imma li ħalla 3 ijiem jgħaddu. Illa għaliex ħalla 3 ijiem jgħaddu. Illa għaliex wara 3 ijiem il-Lut qataw qalbhom li Lażru jerġa' jmut, il-familjari tiegħu anzi nafu l-istorja tgħidilna meta Jaxua wasal fuq il-qabar, oħt Lażru qalklumu li issa beda jinten kif ħaniftħu il-qabar. Speċi m'hemmx tagħma li jerġa' jqum dan. Imma wara 3 ijiem Jaxua mar u qajmu. U għalhekk beżgħu n-nies issa qed jaraw verament il-qawwa t'Alla, mela Alla jista' jqajjem in-nies mill-mewt. Mela vera hemm ħajja ta' dejjem. Vers 12. U semgħu leħen qawwi mis-sema jgħidilhom itilgħu hawn. U huma telgħu lejn is-sema fi sħaba u l-dewwa tagħhom baqgħu ħarsu lehom. U rajna allura issa kif ħafna preferaw imutu meta bdew niżlin il-kastigi. Meta bdew niżlin twissijiet tiftakru x'għedna li ħafna preferaw lill-muntanji u l-ġebel jordmuhom, imma araw issa x'qed jiġri. Araw x'qalilna hawnhekk l-dewwa tagħhom baqgħu ħarsu lehom, baqgħu mistaġbin. Baqgħu ħarsu lehom jista' jkun illi issa se jibdew jemmnu. Ħafna se jkunu dawk li jemmnu. Ħafna ser jindmu minn ħtijietom għalkemm
huwa tard wisq mhux biex issalva x'ra inti ħatindem ħassalva, imma il-mument li inti ħassalva l-korla ta' l-Antikrist ser taqa' bis-saħħa fuq dawk li jiddikjaraw illi qed jagħtu ħajjithom lill missier. U ħafna minnhom daw se jkunu nies li kulħadd jaf li huma pagani, issa f'daqqa waħda saru jemmnu. U ħajġu rrapportati u l-Antikrist jiġi kontrihom bl-armata tiegħu. Vers 13. U f'dik is-sija saret teżżiża kbira tal-art u ġarfet waħda mill-10 tal-belt inqerdu b'dik it-teżżiża 7,000 ruħ u l-qbija twerru u taw glorja lill-Alla tas-sema. Mela qed naraw. Ħanibdew ħaġa. 7,000 ruħ. Tgħidli Marta mhux ħafna terremot kbir, meta niftakru pereżempju t-terremot tal-Ħajiti kemm ħalla nies, it-tsunami tal-Indonezja kemm kien ħalla nies mejta, imma tinsawx x'qed jgħid hawnhekk ħbib tiegħi ta' 7,000 meta dat-terremot ġarraf biss 10% tal-belt. 10% tal-belt. Issa aħna nafu li Ġerusalem mhijiex xi belt kbira. Mela 10% ta' Ġerusalem mhijiex xi biċċa kbira ta' art, imma se imutu 7,000 f'dik il-biċċa żgħira ta' art. U allura l-ammont huwa qawwi meta huwa komparat mal-ħsara. Min-naħa l-oħra fil-Bibja terremot dejjem ifisser bidla. Meta naraw terremot isir fil-Bibja jfisser li qed issir bidla. U dinha xi ħaġa li anke isseħħ illum il-ġurnata. Fil-fatt nerġa' semmi t-terremot tal-Ħajiti ħafna kienu li reġgħu marru lura fil-Knisja għalkemm illum jista' jkun reġgħu ħarġu minn jaf fejn qegħdin. Imma meta jsir xi ħaġa hekk, il-poplu jiċċaqla, il-poplu jindem. U dan it-terremot fil-fatt jgħidilna anke dan il-ktieb ara. Dan il-vers jgħidilna li l-qbija twerru u taw glorja lill-Alla tas-sema. Mela nerġgħu naraw li permezz ta' dan it-terremot ħafna ser jindmu. Ser ikun hemm min jerġa' jdur lejn Alla. Ser ikun min ser jaċċetta lil Jexua bħala situ s-salvatur tiegħu. Permezz ta' dak li qed jaraw jiġri. Interessanti li naraw li da kollu ser iseħħ fejn Kristu kien imsallab jgħidilna dan il-vers. U ma ninsawx bib tiegħi, anki meta met Kristu. Meta met Kristu seħħ terremot qawwi u kien f'dak il-ħin illi kien hemm dak iċ-ċenturjun Ruman illi qal dana veru kien li benta Alla. U qed naraw kif terremot iġib il-bidla, anke jekk għal bniedem wieħed biss. Allaqas fil-ktieb, fl-istorja tal-passjoni naraw li dak ċenturjun ammetta li Jaxua kien li benta Alla meta seħħ dan it-terremot. Dak il-bidla li jġib dan it-terremot. U nerġgħu naraw illi ħafna allura se jagħtu ħajjithom lill-Alla missier, ser jindmu. Vers 14. It-tieni ħasra għaddiet u wara tasal minnu fih it-tielet erda. Mela, ma nistgħux xedna fil-programmi ta' qabel kien hemm dak it-tliet ħasrit, ħasra u ja ħasra. Sissa għaddew tnejn minnhom daw. Żewġ affarijiet koroħ li d-dinja tittaddi minnhom. Imma issa jonqos l-aħħar waħda. U l-aħħar waħda ħaniġu għalija issa, għaliex issa ser ngħaddu għat-tromba tal-aħħar ħasra. Din hija l-għar hija ħasra fost it-tliet tal-huma. Għaliex għax hija l-aħħar waħda u hija l-iktar waħda importanti. Vers 15. Naraw xi tgħid. Is-seba' anġlu daqq it-tromba u l-ħna qawwija nstemaw fil-sema jgħidu is-saltna tad-dinja saret ta' sidna u tal-missija tiegħu. U hu se jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Mela qed naraw hawnhekk l-aħħar hija ħasra. Hija ħasra mhux għal min jemminta, hija ħasra għal min ma jemminx. Għax araw xi jgħid. L-anġli qegħdin hawnhekk qed iħabbru x'ser ikun ir-riżultat tal-aħħar ħasra. X'ser ikun? Qed iħabbru minn issa minn dan il-waqt li s-saltna ta' Alla u ta' ibnu Jaxua il-Messija ġejja. Din hija ħasra għal min ma jemminx. Għal min ma jemminx huwa miskin. Għax Alla dak li qal jagħmlu. U se jiġi żmien meta Alla jirrenja. Meta Jaxua ħajkun qed isalta fuq dil-art bħala ir-re. U min ma jaqbilx miegħu mhux se jkun hawn ser jintelef. U dik hija l-ikbar ħasra.
Għalhekk qed iwissina Alla permezz ta' dawn il-kliem. Ejja ħantu ħajjitna minn issa dak li qed jgħidilna. Ejja ħanindmu. Araw vers 16, araw x'ġara issa vers 16, ejja ħanaraw l-ewwel vers 15, ħanalquh tajjeb, qed naraw li ħadd u xejn mhu ser iwaqqaf milli jiġi Jaxua u jsaltan għalkemm jgħidilna il-vers għal dejjem ta' dejjem. Ħadd ta' jagħmlu x'jagħmlu nies tad-dinja mhumiex se jwafqu milli jiġi Jaxua u jsaltan bħala Sid ta' din id-dinja. Dak li qed jgħidilna dan il-vers. Vers 16. U l-24 xieħ li kienu bil-qiegħda fuq is-siġġiet tagħhom quddiem Alla jixtieħtu għal wiċċhom jagħtu qiba lil Alla. Nerġgħu naraw dawn l-24 xieħ ma ninsewx xedna fuqhom, daw qegħdin fuq it-tron. Daw qegħdin fuq tron ma' Alla, daw huma kunsilliera ta' Alla, daw huma nies li Alla jitkellem magħhom meta jkun ser jagħmel xi ħaġa. Għalhekk qegħdin fuq it-tron. Meta inti qiegħed fuq tron għandek ċertu power, ċertu qawwa. Ma x'qed jiġri? Qed narawhom niżlu wiċċu fl-art, niżlu wiċċhom fl-art jaduraw lil Alla l-Missier. Eżempju ta' umiltà. Kemm aħna verament lesti li numiljaw ruħna u nċedu għas-sejħa tal-Alla, kemm aħna verament lesti li nissottomettu taħt Alla, li nimxu verament mal-kelma tal-Alla u li nagħmlu dak li Alla qed jgħidilna bħal dawn l-24 xieħ. Vers 17. U qalu niżżikħar mulej Alla li tista' kollox li int li kont tal-laħat il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Hawnhekk għal min m'għandunax hawn xi ħaġa differenti minn dak li dejjem qalet il-kelma. Aħna fil-kelma dejjem ngħidu li kont, li hu u li għadu ġej. Illum il-ġurnata aħna qed ngħidu Jaxua il-Messija li kien, li hu u li għad irid jiġi. Ma dan il-vers qed jgħidha differenti. Dan il-vers qed jgħid isma' li kien, li hu u li issa beda jisaltan. Mela mhux ġej, mela hawnhekk għandna dikjerazzjoni li Jaxua ġej u ser issaltan. Dikjerazzjoni oħra. U dan kollu li jurina li Jaxua l-Messija ser jiġi u jwaqqaf is-saltna tiegħu fuq l-art. Din nsibuha hekk forsi ħafna ma studjawx u ma qarawx forsi l-tib ta' Daniel, jew ma studjawx Daniel kapitlu 2 jitkellem fuq għadi, versi 34 u 35. Inti u tħares inqat ġebla bla ma messa ħadd. Laqtet l-istatwa f'saqajja tal-ħadid u t-tafal u għamlithom frak. Imbagħad ftarku f'daqqa waħda il-ħadid, it-tafal, il-bronz, il-fidda u d-deb u saru qishom il-kalfa li tittajjer minn fuq il-qija fis-sajf. U r-riħ ġarrom miegħu u bebda ħil tagħhom ma baqa' u l-ġebla li laqtet l-istatwa saret muntanja kbira li mliet l-art kollha. Il-mistoqsija hija din. Kemm inti verament eċitat li Jaxua reġa' ġej? Qed jgħidilna Ġwanni u anke qed jgħidilna Davida u dik il-ġebla huwa Jaxua li se jkisser din l-istatwa magħmula minn dawn l-materjali differenti. Xi jfisser li ġej Jaxua se jkisser din is-sistema li qed ngħixu fiha. U se jkun hawn sistema ġdida, sistema taħt it-tmexxija tiegħu. Kemm aħna ċitati, kemm verament qed nistennew il-Jaxua jiġi. Kemm verament qed tipprepara ruħek għall-mixja ta' Jaxua il-Messija. Vers 18. Il-ġnus intlaw bil-korla imma l-korla tiegħek ġiet u wasal iż-żmien li jsirħa mill-mejtin u jingħata l-ħlas tmisħoq lill-qaddejja tiegħek lill-qaddisin u lil dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħir u kemm il-kbar u jinqerdu dawk li qegħdin jeqirdu id-dinja. Reġgħna konferma oħra li l-Messija ġej u meta ġej ser jagħmel ġudizzju, ġej biex jisaltan u jeqred il-ħażen. Meta ġej Jaxua mhux ser jiġi u jimxi kif mexa meta kien jgħix fid-dinja ta' ser ikun differenti. Se tkun differenti l-miġġa tiegħu se jagħmel ħaq mill-ġnus, nerġa' ngħid il-ġnus hawnhekk kif isser dawk li ma jemmnux u jgħidilna l-vers se jinqerdu dawk li qegħdin jeqirdu d-dinja. Ma jfissirx meta jgħid dawk li qed jeqirdu d-dinja ma jfissirx bissa dawk li qed jeqirdu l-ambjent ta'
Mhux Allok biss qed jitkellem għal dawn ħafna nies illi jagħmlu l-ħażen, jinkoraġġixxu l-ħażen, jagħmlu riklam tal-ħażen u d-dinja maffaxxinata bihom tmur warahom. Si jekk hija pornografija, drogi, seħħer, maġija, idolatrija, dak kollu qed ikisser id-dinja, mhux biss l-ambjent. U daw kollha jridu jiġu ġudikati minn Jexua u jiġu kastigati. Tajjeb, vers 19, l-aħħar vers, unfetaħ it-tempju tal-Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. Imbagħad beda jberraq u kien hemm ħafna ħsejjes u rad u teżżiż u silġ oħxon. Nerġa' ngħid hawnhekk aktar minn tempju l-kelma hawnhekk qed tfisser santwarju għal post qaddis. Meta Ġwanni ra l-viżjoni fis-sema tat-tempju jinfetaħ kien qed jara s-santwarju. U kif nafuh dan? Kif nafu li kien qed jara s-santwarju u mhux it-tempju? Illa lix qed jgħidilna li kien hemm l-arka tal-patt. L-arka tal-patt li forsi ħafna ma jafux ġo fiha hemm l-10 mandamenti. Bħalma Alla ordna l-Mosè qallu poġġi fl-arka l-10 mandamenti. Forsi fid-dinja m'għadhomx hemm, imma fis-sema hemmhekk għadhom u permezz tagħhom se niġu ġġudikati. Aħna ħaniġu ġġudikati iżda m'għinix l-10 li huma. Mhux 9, għax forsi r-raba' wieħed illum m'għadux jgħod, għal Alla għadu jgħod. 10 kienu, 10 baqgħu u 10 se jibqgħu għall-ġudizzju. Fuq dawk se niġu ġġudikati ħabib tiegħi. Meta aħna naqraw il-Bibja, meta inti tiftaħ il-Bibja u taqra u tistudja, speċjalment anke meta fil-jum qaddis tas-Sibt nagħmlu l-Bible study tagħna, irridu nżommu quddiem għajnejna ħaġa waħda, irridu niftakru ħaġa waħda. Fuq qed titkellem il-kelma ġudizzju. Mill-bidu sal-aħħar, ġudizzju Alla qed jgħid nisma' hemm di triq jew hemm di triq. Fuq li ma ħatimxi, fl-aħħar hemm il-ġudizzju. Fuq hekk jitkellmu l-kodba kollha tal-kelma Alla. U fil-fatt taraw xejn, imbagħad beda jberraq u kien hemm ħafna ħsejjes u rad u teżżiż u silġ oħxon. Dan huwa l-istess dak li ġara fuq il-muntanja Sinaj ġewwa Ħoreb meta Alla kien qed ikellem il-poplu tiegħu rajna dal-affetti kollha. U x'ġara meta seħħda kollu? Il-poplu nbidel. Lil Mosè qallu isma' dak li qal Alla aħna nagħmluh. Mela qed naraw illi se jissir bidla, se jitkellem Alla, se jiġġudika u Alla diġà tkellem. Inti suppost illum dak qed tisimgħu Alla jitkellem b'dan il-mod bir-rat u t-teżżiż u bil-ħoss ta' silġ oħxon. U dan hu li jġib il-bidla fina. Dan hu dak illi iġielna nagħmlu l-indiema. Jekk verament inħobbu l-Alla, meta qed ikellimna nisimgħuh. U jekk Alla qed ikellimna u jekk verament qed nisimgħuh, allura żgur li se nersqu għal l-indiema. U għaldaqstant meta nersqu għal l-indiema ma nkunux aħna parti minn dan il-ġudizzju li ser jaqa' fuq id-dinja. Allum ser nifqu għaw darb'oħra għandna nibdew minn kapitlu 12, fuq kapitlu 12 nagħtukom introduzzjoni qabel nibdew fil-programm li jmiss. Allum ħannifqu għaw u allura fisem sħabi ta' Malta Messjanika bħal dejjem jiena insellmilkom. Nidilkom grazzi li qed tisseguna, nispera li qed titalmu minn dan it-tagħlim u bħalma dejjem nidilkom ħbib tiegħi. Qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.